Anzjana ta' 92 sena li kienet residenta f'dar tal-anzjani il-31 vittma fi 30 ġimgħa kemm ilha li l-pandemija tal-coronavirus laqtet lil pajjiżna. B'hekk il-medja ta' persuni li mietu qabżet il-waħda fil-ġimgħa. F'Settembru biss mietu 19 persuna u din il-15 vittma f'tisa' tiem. Il-Ministeru ħabbar il-mewta fi stqarrija fl-istess jum li sar magħruf kif fl-aħħar 24 siegħa 29 persuna oħra ttestjaw pożittivi għall-virus. Meta wieħed jgħod lil dawn ma' dawk illi mietu u dawk illi fiequ, isib li l-ammont ta' każi attivi issa jammonta għal 629. In-numru totali ta' każi f'Malta issa huwa dak ta' 3167 filwaqt li dawk li fiequ huwa ta' 2304. Skont il-paġna ta' Facebook tas-Saħħa mill-31 każ imħabbra tul il-jum tal-ġimgħa 6 każijiet li huma qraba ta' persuni li ttestjaw pożittivi preċedentement, żewġ każi li kellhom kuntatt dirett ma' persuni infettati, każ minn attività soċjali, ieħor importat filwaqt li 3 każijiet oħra kienu mir-residenza tal-anzjani ta' Casa San Paolo. Nifhmu illi 18 il-każi l-oħra kienu kollha sporadiċi, jiġifieri aktar minn nofs il-każi mħabbra l-bieraħ m'għandhomx idea mnejn iċċumbaw il-virus. Fil-waqt li dawn il-fatalitajiet ġabu lil pajjiżna t-tielet l-agħar fl-Ewropa brata ta' 2.2 meta tikkalkula fuq popolazzjoni ta' 100,000 persuna, deskritta mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika bħala waħda għolja ħafna. Fil-preżent Malta rreġistrat aktar imwiet minn fost l-oħrajn Ċipru, New Zealand jew Singapore, b'aktar każi reġistrati fost l-oħrajn ukoll minn New Zealand u l-Urugwaj.